Hemm proprjetà oħra f'San Ġiljan fiż-żona ta' Paċeville li qed tiġi indikata bħala waħda f'riskju. Dan kif l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni l-BCA fetħet rapport mal-Pulizija b'rabta mal-binja magħrufa bħala tal-Burger King propju fil-qalba ta' Paċeville. Skont diversi sorsi l-BCA qed tisħaq li l-binja li tinsab kantuniera ma' triq Dragunara u triq il-Wilga qed tiddeterjora binja illi mhux biss għandha l-istabbiliment tal-fast food iżda wkoll stabbiliment magħluq u diversi appartamenti b'sidin varji. Kollox beda meta ġiet innotata qasma kbira fil-binja minn fuq il-bejt s'isfel. Periti li tkellmu mal-Gazzetta Malta Today saħħu li hemm kolonni tal-binja illi jeħtieġu tiswijiet imminenti b'kelliema għall-kumpanija Trident Estates PLC saħħu illi għaddejjin diskussjonijiet ma' sidien l-oħrajn biex tinstab soluzzjoni. F'rapport li l-kumpanija rċevit f'Settembru tal-2024 kien innota deteriorazzjoni x'aktarx minħabba penetrazzjoni tal-ilma minn xi xafts jew l-abbandun ġenerali tal-binja. Intant il-BCA spjegat li dan il-każ huwa kompletament differenti mill-każ tal-binja li ġarfet fil-jiem li għaddew f'Paċeville iżda hija mossa ta' prevenzjoni bilan li inċidenti simili bħal dawk tal-kroll ta' Tanja Flats jiġu vitati.